u tal-Iben tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu li mħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun ma'kom il-koll. Jeżjes minn qalbi nixtieq lilkom u l-semmija kollha li qegħdin jeseguna is-sena tajba. Din il-quddiesa qegħdin nibdew sena liturġika ġdida. L-ewwel ħadd tal-Avvent. U xi tfisser sena liturġika? Sena li fija aħna mistiedna u ħajkollna xorti li nagħmlu esperjenza ta' Alla f'ħajjitna. Kemm hi xi ħaġa sabiħa. Alla sejjer jagħtina ċans li nsiru nafuh aktar. Jew għalik ħuti nitħejjew tajjeb għal dawn il-misteri qaddisa. U għalhekk fil-waqt li nofru anke din il-quddiesa għall-benefatturi ħajjin u mejtin, nofruha wkoll skont dawk l-intenzjonijiet li tpoġġew matul il-ġimgħa biex nitolbu għalihom. Hija l-komunità tan-nisrani mhux is-saċerdot waħdu, imma l-koll kemm aħna flimkien għax aħna familja waħda, aħna obbligati li nitolbu għal xulxin. U għalhekk fil-bidu din il-laqgħa tagħna mal-mulej jew nitolbu maħfra għal ħtietna. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dunubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. U Alla li tista' kollox anqal fil-fidili tiegħek ir-rieda bis-saħħa ta' emejjel tajba. Joħorġu jiltaqgħu ma' Kristu ibnek li ġej biex jissieħbu miegħu fil-lemenija tiegħu u jistħoqilhom is-saltna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-Profeta Iżajija. Int mulej missierna, ismek il-feddej tagħna minn dejjem. Għaliex mulej iġġenna nwarbu minn triqatek u twebsilna qalbna biex ma nisimgħux minnek. Erġa' lura minħabba l-qaddej tiegħek it-tribujiet li huma wirtek. Mhux li kont iċċarra tismewiet u tinżel minn hemm u jteżżu l-muntanji quddiemek meta int tagħmel leġubijiet li ma konniex nistennew u sa mill-eqdem qatt ma smajna bihom. Widna qatt ma semet, għajn qatt ma rat Alla bħalek, Alla li jħabbrek għal min jittama fih. Int tilqa lil min jagħmel is-sewwa bil-ferħ, lil dawk li jiftakru fi triqatek. Ara, int kont m'għadda palina u aħna dnibna. Domna fid-dnubna u kontrik omna għal ħafna żmien. Niġġisna l-kol kemm aħna, bħal ċaruta maħmuġa, l-aħjar emejjel tagħna, bħal werqa il-kol dbilna, u ħżunitna bħal rieħ ġarrewna. Ħadd ma hawn li jsejjaħ ismek, li jitħarrek biex iżomm miegħek, għax jien tħebbejt wiċċek minna u rħejtna fid-dejn ħżunitna. Madankollu mulej int missierna, aħna t-tafal u inti l-fuħari. Aħna l-kol emil idejk, il-kelma tal-mulej. Nejdu flimkien, reġġana għalli konna Alla tal-eżerċti itfa' fuqna id-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Reġġana għalli konna Alla tal-eżerċti itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi.
Oraj ta' Izrael, għati widen, int li qiegħed fuq il-kerubini iddi, għajjem il-qawwa tiegħek u wejja għas-salvana, reġġana għalli konna Alla tal-eżerċiti, itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Erġa' ejja, Alla tal-eżerċiti, ħares mis-sema u wara, u żżur il-din id-dirja, ħu ħsieb dawk li ħawlet lemintek, ir-rimja li int kabbart għalik. Reġġana għalli konna Alla tal-eżerċiti, itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Ħadd tkun idek fuq il-bniedem tal-emintek, fuq il-bniedem li int saħħaħt għalik. Aħna ma nitbedux minnek, roddinna l-ħajja u aħna nsejħu ismek. Reġġana għalli konna Alla tal-eżerċiti, itfa' fuqna d-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Tieni qari mill-ewwel ittra ta' San Pawlu Apostolu l-Korintin, ħuti, grazzja u slem mingħand Alla missierna u l-Mulej Ġesu Kristu. Jiena nizzaħħar dejjem lill-Alla tiegħi minħabba fikom għal grazzja li Alla tagħkom lilkom fi Kristu Ġesu. Fih intom stanejtu f'kollox, f'kull kelma, f'kull erf, daqskemm ix-xhieda ta' Kristu kienet imwettqa fikom. Għalhekk m'intom nieqsa minn ebda don intom u tistennew id-dera ta' Sidna Ġesu Kristu. Huwa hu li wettaqkom sal-aħħar biex tkunu blaħtija fil-jum ta' Sidna Ġesu Kristu. Alla jżomm kelmtu, minnu kontum sejħin biex tidħlu fix-xirka ta' Ibnu Sidna Ġesu Kristu. Il-kelma tal-mulej nroddu ħajr il-Alla jekk jogħġobkom inqumu bil-wifqa. Uri li lna mulej it-tiba tiegħek u s-salvazzjoni tiegħek għatina. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Kunu għajnejkom miftuħa, isru, għax ma tafux meta se jasal il-waqt. Jiġri bħal meta bniedem ikun siefer u telaq mid-dar, iħalli kollox f'idejn il-qaddejja tiegħu, kull wieħed fuq xogħlu u lil tal-bieb jordnalu biex jibqa' jisar. Isru mela, għax ma tafux meta jiġi sejt id-dar, jekk hux fil-għaxija jew f'nofs il-lejl, jew x'in jidden is-serduk, jew inkella mas-sebħ li ma jmurx jiġi għall-arrieda u jisibkom reqdin. U li qiegħed ngħid lilkom, qed ngħidu lil kulħadd: isru. Il-kelma tal-mulej. Kemm aħna nies xortina tajba eżies. Mhux għax aħna ħjar minn ħadd ieħor, jew għandna xi privileġġi, imma tafu għal x'għandna tajjeb li aħna għandna ċans induqu l-imħabba li Alla għandu għalina.
Dan huwa l-avvent li qegħdin nibdew flimkien. Din hija s-sena liturġika. U għalhekk inħoss hekk illum f'din il-quddiesa li qed nibda magħkom permezz ta' din il-quddiesa din is-sena liturġika. Nixtieq nagħmel tiegħi dak il-kliem li qalilna San Pawl, li Pawlu jikteb lill-Knisja ta' Korintu. Nizzeħħajr dejjem lill-Alla tiegħi minħabba fikom, għal grazzja li Alla tagħkom lilkom fi Kristu. Fih intom stanejtu f'kollox, f'kull kelma, f'kull erf, daqskemm hija x-xhieda ta' Kristu li kienet imwettqa fikom. Għalhekk mintom nieqsa minn ebda don intom u tistennew id-dera ta' Ġesu. Kemm drabi aħna ngħixu hija ħasra il-ħajja tagħna ta' insara b'ċertu biżgħat li m'għandhomx sens. San Pawl qed jistedinna hekk fil-bidu ta' din is-sena ġdida biex nimtlew bil-ferħ. Għax din hija grazzja kbira li jiena u int għandi il-mulej qed jagħtini ċans li nsir nafu, li nisma' kelmtu, kemm aħna boloħ fil-veru sens tal-kelma. Meta jien immur il-Knisja għax ta' bil-fors. Jew għax nibża li ħanagħmel id-dnub. Id-dnub ikisrek, għalhekk għandek toqgħod attent li ma tagħmlux. Imma li tmur il-Knisja mhuwiex xi kastik, imma hija grazzja għax int għandek ċans tisma' il-Alla jkellmek. Għalhekk bdejna anke din il-quddiesa billi daħlet fostna il-kelma tal-Alla. San Pawl qalilna m'għandkom xejn nieqes. Alla ħajatikom kull don frott il-grazzja tiegħu għax iħobbkom. Imma jeħtieġ li jien nirrispondi għal din l-imħabba tal-mulej Ġesu li ġej biex jiltaqa' miegħi. U x'għandi nagħmel? Il-Vanġelu jispiċċa b'din is-sentenza. U dak li qed ngħid lilkom qiegħed ngħidu lil kulħadd, isru. U xi tfisser tisar? Jew aħjar kif jien bħala nisrani mistieden li nisar. U l-mulej hawnhekk jgħidilna ċaru tont anke fil-Vanġelu. Jiġri bħal meta wieħed sit id-dar isifer telaq mid-dar u jħalli kollox f'idejn il-qaddejja tiegħu. Ħallilhom daru, ġidu, kollox f'idejhom. Ħudu ħsieb intom, mexxu intom. Imbagħad nerġa' niġi. Isar. U l-kelma tisar tfisser, oqgħod attent, iftaħ għajnejk, torqodx. Għax jien ngħaddi fil-ħajja tiegħek u jista' jkun li inti għax tkun aljenat, għax tkun bajnejk magħluqa, għax ma tisarx, għax tkun aljenat, ma tintebaħx bija u ma tarafnix. Infatti anke eżies il-kelma avvent, il-kelma avvent tfisser adventus, ġej, nistenna lil dak li ġej. Aħna n-nisrani kontinwament il-ħajja tagħna hija avvent sħiħ, nistennew lil mulej ġej, mhux biss meta isejħilna biex ninaqdu miegħu fis-sema, imma ta' kuljum. Fil-ħajja normali ta' kuljum. Il-mulej Ġesu qed jgħidli, oqgħod bajnejk miftuħa. Tħallejx l-affarijiet ta' din id-dinja jaljenawk, jgħajjuk,
iraqduk, u ħanuża kelma qawwija, imarduk, u li ma tkunx kapaċi tgħix. Alla tagħna wasit il-ħajja. Alla tagħna jridna li aħna ngħixu u ngħixu fil-ferħ ta' qalbna, fil-ferħ veru ta' bejnietna. U xi tfisser nisar mela? Kif jien nista' noqgħod inqajjem? Sant Wistin kellu sentenza qawwija li spiss kien iħobb jgħidha. Nibża minn Alla għaddej. Nibża li Alla jgħaddi u jien ma narfux. U jien ma nintebaħx bih. Kif nisar? Kif jisar in-nisrani? Jagħmel lilji li ma jorqodx, ma jistrieħx xejn affattu. Noqgħod ninkwieta u nibża? Le. Imma nsib momenti f'ħajti li jien niftaħ qalbi għal Alla. U l-ikbar persuna li tista' turina u tenna nagħmlu dan hija l-Verġini Marija. Għax dak li seħħ fija iseħħ miegħi u miegħek fil-ħajja tagħna ta' kuljum. Infatti, iż-żmien liturġiku Marjan huwa propju iż-żmien li qegħdin ngħixu, iż-żmien tal-Avvent. Għaliex Marija hija l-għalliema spiritwali tagħna. Marija hija dik li lilna ma tħalliniex norqdu. Turina x'għamlet hi u kif hi ma raqditx u kif ħajjitha kienet sara waħda ta' Kristu. L-ewwel qabel kollox noqogħdu attenti biex nisimgħu il-kelma ta' Alla. Jien ġejt il-Knisja il-lejla mhux biex nobdi il-kmandament. Jekk nagħmel dan ifisser li l-fidi tiegħi għada ta' tifel ċkejken. Imma jien ġejt il-Knisja għax jien għaċċan u għandi bżonn li nisma' il-Alla jkellimni. Għandi bżonn li niddedika ħin fil-ħajja tiegħi fejn inħalli lill-Alla jitkellem. Marija hija l-mara ta' skiet, il-mara li tisma'. U wara li tisma' li tidħol fi dialogu ma' Alla. Wara li tisma' l-kelma tal-Anġlu, hija mbagħad iddowr u tistaqsih kif ikun dan, kif se jseħħ dan li inti qed tgħidli. Imma jekk jien ma smajtx li l-Alla jkellimni, kif nista' jien li l-Alla f'ħajti ngħidlu imma jien x'għandi nagħmel fil-ħajja? Jekk ma smajtux. U għalhekk iżjies l-Avvent huwa żmien per eċċellenza li għandu jqanqalna biex din il-mixja nibdewha bl-ewwel tarġa, bl-ewwel pass. Nagħti widen, nagħti ħin għal kelma ta' Alla f'ħajti. Ejjew nisru. Anke l-Knisja eżies barra l-Qudies tal-Artaħat hawnhekk, anke f'dan is-santwarju, sejjer jibda għada stess l-isqof tagħna. Kull nhar taħat fil-għaxija fis-6:30 l-isqof jew xi saċerdot ieħor jaqsam magħna il-kelma tal-Alla. Għandna dan iċ-ċans. Ejjew ma nitilfuhx. Ejjew ma nħallux id-dinja tisreq ilna dawn il-ftit ħin li nistgħu ngħaddu mal-mulej.
Għandna għażla. Dawn huma s-simboli li għandkom anke fuq l-artal. Ma nafx indbaħtux. Hemm 5 imsiebaħ mixewlin u 5 miftfija. Dawk mhux għax insejna nixeluhom. Imma dawk jitfgħu ifakruna f'dik il-parabola tal-Vanġelu. Il-5 xebbiet li ħadu ż-żejt u l-imsiebaħ mixewla u l-5 xebbiet boloħ li ħadu l-imsiebaħ imma ma ħadux iż-żejt. L-għażla qiegħda f'idejna. X'inhu dak li jdawwal il-ħajja tiegħi? Hija l-kelma ta' Alla. Issa jien nista' nagħżel li matul dal-avvent insib ħin niddedikah biex nisma' l-kelma ta' Alla u allura nintebaħ li jien għandi f'idi ilmu sbieħ jixel għax il-kelma ta' Alla iddawwal id-dlam tal-ħajja tiegħi. Jew nagħżel li nibqa' magħluq fija nnifsi, nibki fuq it-traċedji ta' ħajti u nibqa' fid-dlam. Il-kelma tal-Alla jżies hija dawl. Il-kelma tal-Alla hija ħajja. Il-kelma tal-Alla hija ferħ. Bil-qawwa tal-Ispirtu aħna wkoll bħal Marija jirnexxielna biex dik il-kelma ta' Alla nagħtuha sens f'ħajjitna, inlaħmuha. L-avvent mhuwiex sempliċement ħanfakru it-twelid ta' Ġesu tarbija. Huwa ħafna aktar serju. L-avvent huwa iż-żmien li fih aħna nitħejjew biex inlaħmu f'ħajjitna il-kelma ta' Alla. Nistqarru l-fidi tagħna. Jiena nemmen f'Alla wieħed il-Missier li jista' kollox, li ħalaq is-sema u l-art, dak kollu li jidher u dak li ma jidherx. U f'mulej Ġesu Kristu ibn waħdini tal, imnissel mill-Missier qabel kull żmien. Alla min Alla, dawl min dawl, Alla veru min Alla veru, imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-Missier u bih sar kollox. Niżel mismewwiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna u ħal ġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marija Verġni u sar bniedem. Salbuha għalina bata taħt Ponzu Pilatu, miet u difnuh. Fit-tielet jum qam minn bejn umwiet skont il-kodba mqazza u tela s-sema u qiegħed fuq il-lemin tal-Missier u għandu jerġi' jġib il-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-Missier u mill-Liben li jum imweġġaħ fl-imkien mal-Missier u mal-Liben u li tkellem f'hom il-profeti fi knisja waħda qaddisa kattolika apostolika nistqar ma'mudija waħda għal maħfra tad-dnubiet nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. Wara li bħal Verġni mbierka fil-bidu ta' din is-sena ġdida, aħna smajna il-kelma tal-mulej, ejjew nresqu it-talb tagħna. Seddaq mulej il-Knisja tiegħek sabiex imqawwija mill-Ispirtu tiegħek tkompli twassal il-kelma tal-ħajja lil kull bniedem. Nitolbuk mulej għas-setanin tal-art sabiex jaħdmu ħalli jissaltan il-paċi fl-art imqazza u fid-dinja kollha. Nitolbu għalina il-koll sabiex inkunu tassew tafal fidejk sabiex tkun int li tiffurmana skont ir-rieda tiegħek. Nitolbu ħatkun għalina Ommok Marija l-għalliema tagħna sabiex narfu nisru u nitħejjew għal miġġija tiegħek. Nitolbu għatina il-qawwa li narfuk preżenti fil-morda u fħutna fil-bżonn biex naqduhom bimħabba u b'kull rispett. Nitolbu
Fiskiet nresqu it-talbiet tagħna. U Alla li tħabbrek għal min jittama fik, ilqa dawn it-talbiet tagħna bi Kristus Siedna. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-jubitek tajtna l-inbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerti li qegħdin nagħmlulek mill-ġid li inti nnifsek tajtna u għamel li l-qima li nagħtuk bihom fuq l-art tħejjina għal frott tal-fidwa li inti tagħtina fis-sema bi Kristu Siedna. Il-mulej ma'kom. Nerfgħu qlubna il fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. U bl-ewwel miġja tiegħu fis-sura f'qajra ta' bniedem temm il-pjan li jint ħejjejt minn qabel u fetħilna t-triq tas-salvazzjoni ta' dejjem biex meta jerġa' jiġi darba oħra fis-sebħ tal-kobor tiegħu niksbu fl-aħħar bid-dijer il-premju li issa qegħdin nisru għalih u nistennewh bit-tama għaliex inti stess wettulna. Għalhekk mal-anġli u l-arkanġli, mat-troni u mad-dominazzjonijiet, mal-qtajja kollha tal-iżirġ tas-sema intennu l-innu tal-glorja tiegħek u ngħidu bla qiegħda Qaddis, Qaddis, Qaddis. Mulej Alla tal-iżirġti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek u sanna fl-ola ta' smewiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej u sanna fil-oli ta' smewiet. Qaddis ta' sewint mulej inti lajn ta' kull qdusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħ ibati ħal ħobs radd il-ħajr qasam tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu il-koll għax dan huwa l-kalċ ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jixxiret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu il-misteru tal-fidi inħabbru l-mewt tiegħek mulej.
Għalhekk aħna u nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċ tas-salvazzjoni u rroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċċa kontana nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqqadna f'ġisem wieħed lilna nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem fl-imkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mar-raġel tagħha San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek għala missier li tista' kollox fl-imkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Kemm aħna xxurtjati. Aħna lill-Alla nistgħu nsejħulu missierna. Għax permezz ta' Kristu aħna sirna uliedu. Jew għalhekk fiduċja u b'ferħ qaddejs nitolbu biex is-salta ta' Alla tiġi fostna. Missierna li jintej fis-smawiet, jitqaddis ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema ekda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrij iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed lill-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jintrid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla. Danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf.
eżempju ċar ta' kif nista' nintebaħ li l-mulej qiegħed magħna kemm aħna fortunati u propju dan il-mument ta' wara tqarbin. Għax jien sempliċement nista' nitqarben bid-drawwa, tqarbint u nitlaq il-barra. U għadda kollox. Imma kemm sabiħa dan il-mument ta' wara tqarbin fejn aħna nisktu ftit, noqogħdu ftit fiskiet u nitħattu, nitkellmu ma' dak li qiegħed fina. Alla tagħna mhuwiex Alla l-bogħod mill-bniedem. Alla tagħna sar bniedem biex jibqa' mal-bniedem. Jew għalhekk ngħaddu ftit momenti fiskiet. U bħal Marija aħna wkoll infaħruh għall-imħabba li huwa dejjem juri magħna. Għall-kelma tiegħu li hu jagħtina biex iddawwal il-ħajja tagħna biex jagħmlilna kuraġġ. Umu bil-wieqfa. Nitolbu. Għamelu mulej li l-misteri li għalihom inġbarna ikunu ta' ġita għalina. Għallimna bijom inħobbu l-ħwejjeġ tas-sema u li fil-mixja tagħna fost dak kollu li jgħaddi minn din id-dinja stess nintrabtu ma' dak li jibqa' għal bi Kristus Siedna. Nixtieqek fil-bidu ta' din is-sena mill-ġdid nawguralkom sena spiritwali tajba mixja li inkomplu nimtlew bil-ferħ tal-preżenza ta' Alla magħna. U l-avvent għalhekk se nippruvaw ngħixu dan l-avvent fl-iskola tal-Verġini Marija. Ħanatikom ftit xi appuntamenti ta' kif nistgħu ngħixu dan l-avvent b'mod sħiħ. Marija għalhekk kif tistedinna biex nisemgħu il-kelma ta' Alla. Għalhekk kull nhar ta' Ħadd fis-6:30 ikun hawnhekk il-lezzjo divina. Dejn tkun imxandra wkoll fuq il-mezzi soċjali tad-Djoċesi u tas-Santwarju ta' Pima. Marija fuq kollox tistedinna biex infaħru lil Alla għal dak li jagħmel magħna. U għalhekk kull nhar Terba u kull nhar ta' Sibt filgħodu fit-8:15 qabel il-quddiesa ta' 8:30 sejrin infaħru lil Alla bil-kant bit-talba tas-salmi. Dan nagħmluh kull nhar Terba u kull nhar ta' Sibt matul l-avvent kollu. Marija tallimna wkoll naqdu lil ħutna biex narfu fihom lil Kristu. Dan huwa l-veru miliet. U għalhekk kif qegħdin taraw fl-artal tal-ġenb ġiet armata s-siġra tal-karità biex hemmhekk impoġġu oġġetti tal-ikel kif hemm miktub fuq dawk l-istilel tistgħu tieħdu waħda u jġibu dak li hemm miktub fuqhom biex dawn imbagħad jitqasmu lill-familji u lill-foqra fil-ġranet tal-miliet. Nitlobkom għalhekk li nkunu ġenerużi. Għamluh bi-skop, mhux ħanagħti miż-żejjed li għandi, imma ħanaqsam minn dak li tani Alla maħija. Hemmhekk il-karità fija valur. Marija Immakulata turina iżbuħija tal-grazzja ta' Alla li taħdem fina wkoll eżies. U għalhekk nhar il-ħamis li ġej 7 ta' Diċembru fis-6 ta' filgħaxija ikun hawn il-velja tal-Immakulata, festa għażiża tal-Madonna. Imbagħad nhar il-festa tal-Immakulata, it-8 ta' Diċembru il-ġimgħa, il-quddies f'dan is-santwarju ikun hekk fis-7:30, fit-8:30 u fil-10 ta' filgħodu. Fis-6 ta' filgħaxija ngħidu it-tifħir bis-salmi il-għasar u fis-6:30 il-quddiesa. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu.
morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.